B'investiment ta' 4.6 miljun euro fil-Jum Internazzjonali dedikat għall-allima ġew inaugurati sala teatru faċilitajiet sportivi ġodda fl-Iskola Sekondarja ta' Santa Luċija fiħdan il-Kulleġġ San Tomas More. Din l-iskola bniet fi snin design imma qatt ma kellha sala jew faċilitajiet sportivi u l-istudenti u l-edukaturi kellhom jużaw swali l barra minn dan il-kumpless edukattiv. Smajna minn fhom l-istudenti infushom kemm dan l-investiment se jagħmel differenza fil-ħajja edukattiva tagħhom ta' kuljum. Qabel pereżempju ridna nagħmlu xi play jew anke reċta żgħira ridna noqogħdu mara pereżempju mara rock jew hekk. U issa peress li għandna din is-sala nistgħu faċilment naqbdu nidħlu hawnhekk. Ġifieri iktar faċli biex tagħmel xi play jew hekk. Importanti għaliex meta pereżempju tkun ix-xita ma noqogħdux ġewwa fil-klassi, nistgħu niġu hawnhekk u xorta nagħmlu l-lesson tal-PE. Is-sala tesa' madwar 450 persuna bil-qiegħda u tista' tintuża għal diversi attivitajiet, inkluż bħala teatru. Ma' ġenba nbena wkoll kumpless sportiv li jista' jintuża għal diversi dixxilpini fosthom għall-basketball, il-futsal, il-badminton u l-volleyball. Fuq il-bejt ta' dawn is-swali jinbena roof garden li siet l-ispazju rikreattiv ta' barra għall-istudenti. Dawn iż-żewġ proġetti eventwalment se jitgawdew ukoll mill-komunità għaliex il-faċilitajiet għandhom daħliet separati mill-iskola biex ikunu jistgħu jintużaw mill-komunità barra l-ħin tal-iskola. Sa dan it-tant il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima afferma li l-pajjiż jirrikonoxxi s-sem imprezzabbli tal-edukaturi fis-settur edukattiv u għalhekk qed jara li dawn ikollhom l-aqwa ambjent fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Rridu nkomplu naħdmu sabiex nagħtu dejjem aktar għodda l-edukaturi tagħna, għodda li permess tagħhom jassiguraw illi l-istudenti tagħna, it-tfal tagħna jilħqu l-iżvilupp sħiħ tagħhom.